Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba tal-Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom ilkoll. Inġbana hawnhekk dalgħodu f'dan is-santwarju għażiż tal-Madonna ta' Pino biex niċċelebraw flimkien l-Ewkaristija mqazza qegħdin fin-novena tal-Miliet, illum it-tielet jum tan-novena, b'preparazzjoni għal din il-festa kbira tas-salvazzjoni tagħna. Qabel ma nieħdu sehem fil-quddies ejjew nagħrfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom. Se nofru dan is-sagrifiċċju tal-quddiesa għall-Erwieħ ta' Marija, Nazzareno u l-familja Mifsud. Nitolbuk maħfra mulej tikam bil-darba ma poġġejnik fl-ewwel post fil-ħajja tagħna. Mulej ħniena. Nitolbuk maħfra mulej tikam bil-darba ma rafniex inkunu messaġġiera tal-imħabba u tal-ħniena tiegħek. Kristu ħniena. Nitolbuk maħfra mulej tikam bil-darba ma konniex apostli, evangelizzaturi tiegħek. Mulej ħniena. Iħenna għalina Alla li jista' kollox. Jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. O Alla li ħlaqt il-bniedem u fdejtu, inti rid li jibnek isir bniedem minnhom li baqgħet dejjem verġni. Fil-ħnina tiegħek ilqa' talb tagħna biex ibnek il-waħdieni li sar bniedem bħalna jagħtina sehem fin-natura tiegħu ta' Alla. U li hu Alla u miegħek jgħix fi jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Ġenesi. F'dak iż-żmien Ġakob sejjaħ lill-uliedu qalilhom. Inġabru u simgħu ulied Ġakob. Għatu widen lill-Iżrael missierkom. Ġuda, int lilek ifaħruk ħutek, idejk fuq ras l-dewwa tiegħek u qdiemek imilu ulied missierek. Int ferħ tal-jun o Ġuda, inti ibni mill-priża tiela. Bħal il-jun imkennen min dud bħal mart l-jun. Min se jqajmek? Ix-xettru min Ġuda ma jitneħħix u l-ħatar minn bejn riġlejh sakemm iġibulu l-ħaraġ u minnu il-ġnus jisimgħu. Il-kelma tal-mulej. Sar responsorjalum ngħidu flimkien, tħaddar fhiemu il-ġustizzja u s-sliem. Tħaddar fhiemu il-ġustizzja u s-sliem. Alla, għati lis-sultan il-ħaq tiegħek, il-ġustizzja tiegħek lil bin is-sultan biex jiġġudika il-poplu tiegħek bil-ġustizzja u bil-ħaq l-imsejknin tiegħek flimkien. Il-ġustizzja u s-sliem. Jinżel mill-muntanji is-sliem lill-poplu, tinżel mill-għoljiet il-ġustizzja. U ħares id-dritt tal-imsejknin tal-poplu, isalva l-fqajrin, flimkien tħaddar f'jiemu il-ġustizzja u s-sliem. Tħaddar f'jiemu il-ġustizzja u s-sliem. Is-sliem kotran sa ma jintemm il-qamar, isaltam minn baħar sa baħar u minn xmara sa truf l-art flimkien. Tħaddar f'jiemu il-ġustizzja u s-sliem. Isimgħu, ibqa' issemma għal dejjem. Idum ismu sakemm idum ix-xemx. Bih jidbir kull ġnus kollha tal-art. Il-popli kollha isejħulu ħini flimkien tħaddar f'jiemu il-ġustizzja u s-sliem. Inqumu bil-wifqa. Alleluja. O ferħ tal-għoli li tqassam kollox bil-qawwa u bil-ħlewwa, ejja għallimna triq il-għaqal. Alleluja, alleluja, alleluja. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Ktieb in-nisel ta' Ġesu Kristu bin David bin Abraham.
Abraham nissel l-Iżak, Iżak nissel l-Ġakob, Ġakob nissel l-Ġuda u l-Ħutu, Ġuda nissel l-Fares u l-Żaraħ minn Tamar, Fares nissel l-Hezron, Hezron nissel l-Aram, Aram nissel l-Aminadab, Aminadab nissel l-Naħson, Naħson nissel l-Salmon, Salmon nissel l-Buz minn Rahab, Buz nissel l-Obed minn Rut, Obed nissel l-Ġesse, Ġesse nissel l-David is-Sultan. David nissel l-Salamun mill-mara ta' Urija, Salamun nissel l-Roboam, Roboam nissel l-Abija, Abija nissel l-Asa, Asa nissel l-Ġosafat, Ġosafat nissel l-Ġoram, Ġoram nissel l-Użija, Użija nissel l-Ġotam, Ġotam nissel l-Aħas, Aħas nissel l-Heżekija, Heżekija nissel l-Manassi, Manassi nissel l-Amon, Amon nissel l-Ġożija, Ġożija nissel l-Ġekonija u l-Ħutu. Kien żmien l-eżilju f'Babel. Wara l-eżilju f'Babel, Ġekonija nissel l-Salatjel, Salatjel nissel l-Zorobabel, Zorobabel nissel l-Abihud, Abihud nissel l-Eljakim, Eljakim nissel l-Azor, Azor nissel l-Sadok, Sadok nissel l-Akim, Akim nissel l-Elihud, Elihud nissel l-Elazar, Elazar nissel l-Mattan, Mattan nissel l-Ġakob, Ġakob nissel l-Ġuzeppi, ir-raġel ta' Marija, li minna twieled Ġesu li jsejħulu l-Messija. Mela n-nisel kollu kien minn Abraham sa David 14 nisel, minn David sal-eżilju ta' Babilonja 14 nisel, u mill-eżilju ta' Babilonja sal-Messija 14 nisel. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristu. Kifet fil-bidu tal-Qudiesa qegħdin fin-novena tal-Miliet illum huwa t-tielet jum. U qegħdin naqraw dan il-Vanġelu kollu ismijiet. Vanġelu kważi antipatiku hekk qisu, ħafna ismijiet. Dan il-Vanġelu naqrawh illum biss illum u fil-festa tat-twelid tal-Madonna. Dawk iż-żewġ okkażjonijiet biss. Għandu ħafna lista ta' ismijiet. Dan għalfejn. Kif jidħol fil-preparazzjoni għall-Miliet? Ħanejt kelma fuq il-Vanġelu għax interessanti ħafna. Mela San Mattew qiegħed jgħidilna isma' Ġesu ġie minn nisel ta' David. Meta kien qed jgħix fostna Ġesu, ftit ta' importanza lil dan it-titlu bin David. Jekk tiftakru l-ama ta' Ġeriko, qallu bin David ikollu ħnina minni, bin David. Imma matul ħajtu Ġesu ma taħx importanza, huwa titlu regali, titlu li juri ċerta dinjetà. Imma wara l-mewt ta' Ġesu, l-insara, speċjalment wara l-waqgħa ta' Ġerusalemm, l-insara bdew ifittxu l-oriġini ta' Ġesu. U San Mattew li qed jikteb lil-Lut għandu interess li jippreżenta lil Ġesu minn nisel ta' David, minn nisel ta' David. San Luqa wkoll jagħtina dak li ngħidulu l-albru tar-razza bħal dan ta' San Mattew, il-ġeneoloġija. Tajjeb, imma ma jaqgħux f'David, imur f'Adam. San Luqa li qed jikteb lill-pagani ma kienx interessaħ li jippreżenta lil Ġesu bħala bin David, imma bin Adam imur lura aktar. X'qed jgħidilna hawnhekk San Mattew b'din il-ġeneoloġija, b'dan l-albru tar-razza ta' Ġesu? Ħaġa interessanti ħafna. L-ewwel nett qed jgħidilna li Ġesu ġie fil-milja ta' żminijiet. Dak li San Pawl jgħid meta waslet il-milja ta' żminijiet allabat li l-ibnu inwielet minn mara inwielet taħt il-liġi. Ġesu ġie
fil-milja ta' żminijiet. Dak li qed jgħidilna 14 nisel u 14 nisel. Ġesu ġie fostna fil-milja ta' żminijiet. Meta kien il-waqt? Alla ma jaġġilx, Alla ma għandux ma jagħmilx bħalna bla paċenzja. Le, f'ħinu u f'waqtu, f'ħinu u f'waqtu. Is-soltu dan l-albru ta' razza jkun mibni fuq il-ġil biss, fuq il-ġil biss. San Mattew qed idaħħal ukoll l-erba' nisa. Mela San Mattew qed jgħidilna Ġesu ma ġiex għall-ġil biss, imma ġie għan-nisa wkoll. Fost dawn in-nisa, waħda minnhom kienet barranija, Rut, minn Moab. Mela San Mattew qed jgħidilna Ġesu ma ġiex għall-poplu Ludi biss, imma ġie għall-barranin ukoll, ġie għal kulħadd. Mela, irġiel u nisa għall-poplu Ludi u għall-barranin. Is-soltu meta nagħmlu l-albru tar-razza noqogħdu attenti ftit biex nagħtu ix-xtuq li jkollna kulħadd ikollu tiegħu. Tajjeb. San Mattew hawnhekk idaħħal anki nisa midinbejn bħalma kienet Raħab, kienet prostituta. Ma jiddejjaqx isemmija fl-albru tar-razza ta' Ġesu. San Mattew għaliex? Għax irid jgħidilna isma' Ġesu ma ġiex għall-qaddisejn biss, imma ġie għall-qaddisejn u għall-midinbejn. Ara x'universaliżmu qed jippreżentanna b'din il-ġenealoġija San Mattew. Ġesu ġie għall-irġiel u għan-nisa, ġie għall-Lut u għall-barranin, ġie għall-qaddisejn u ġie għall-midinbejn. Is-salvazzjoni għal kulħadd. Ara ftit, kultant aħna ħsiebna biex neskludu, imma Ġesu ġie għal kulħadd. Ġesu ġie għal kulħadd. Aħna qegħdin niċċelebraw l-Ewkaristija. Fid-djoċesi tagħna din is-sena in-novena tal-miliet hija ċċentrata ftit dwar l-Ewkaristija. U kieku nirriflettu ftit fil-quddiesa ukoll għandna universaliżmu kbir. Nitolbu lill-qaddisejn, nitolbu l-Omna Marija, nitolbu għall-erbieħ tal-Purgatorju, nitolbu speċjalment fit-talbiet tal-fidili, nitolbu għal diversi gruppi ta' nies, għal kategoriji ta' nies, għal morda, għal paċi fid-dinja. Ara l-quddiesa hija għal kulħadd. Il-quddiesa hija universali. Aħna nġu nisimgħu l-quddiesa kważi insiru qassisejn aħna fil-quddiesa. Fis-sens li aħna noffru s-sagrifiċċju ta' Ġesu, nirringrazzjaw lil Ġesu f'isem tant nies li huma marjanati forsi li l-inqas ħsieb li għandhom ta' Ġesu u tal-miliet. Tajjeb, forsi midinbejn, forsi pagani. Fil-quddiesa, aħna li nieħdu sehem fil-quddiesa insiru qassisejn li jirrappreżentaw il dawn in-nies ukoll u nintroduċuhom fil-quddiesa fit-tifħir lill-Alla. Kemm hija ħaġa sabiħa. X'inhu l-homework tagħna? Tajjeb kieku ma ninagħlqux fina nfusna. Niftakru li Ġesu ġie għal kulħadd. Fil-quddiesa niftakru f'kulħadd, ħajjejn u mejtejn, raba, ħbieb, barranin. Tajjeb, kull min għandu bżonn. Tajjeb ukoll li xin ikunu fit-toroq, xin ikunu fuq ix-xogħol tagħna, niftakru li anki għal dawn Ġesu ġie biex isalvahom. Huma min huma. Mhux nikkundannawhom jew neskluduhom. Ġesu ġie jinkludi lil kulħadd. Irid li kulħadd isalva. Dan hu l-miliet.
Jiferħu smewwiet u titenna l-art għaliex Alla tagħna ġej biex isalva l-fqajrin tiegħu. Bil-ferħ tan-nies ġusti li stennew il-miġġa tiegħu, inresqu qudiemu dawn it-talbiet tagħna fil-waqt li ngħidu: Ejja salvana mulej. Għall-Knisja biex ikollha l-kuraġġ li twarrab is-sigurtà u l-għana li jxekkluha fix-xhieda li tagħti għal ibnek Ġesu il-feddej tal-fqajrin nitolbu: Ejja salvana mulej. Għal-poplu Lugdej li ilu saru il-wediet u l-patt ta' salvazzjoni biex jasal Alla għalfien tal-verità sħiħa tal-bxara messjanika tiegħek nitolbu. Għal-bnedmin li jsofru inġustizzja u moħqrija biex jiġu rispettati id-dinjità u d-drittijiet tagħhom nitolbu. Għalina biex nikbru fil-fidi li weħedna tista' tiġġustifikana quddiemek li ġej biex issalvana nitolbu. Nitolbuk mulej għalina l-koll li ġej għal din l-Ewkaristija. Għatina li nkunu saċerdotej rappreżentanti tal-umanità nitolbu. Nitolbuk għall-erbieħ ta' Marija u Nazzarenu u l-familjari mifsud biex tinsaħtijietom kollha u twassalhom fid-dawl u l-għena ta' dejjem nitolbu. Nitolbuk mulej għal daw kollha li se niltaqgħu magħhom illum. Inti taf mulej min huma u inti taf il-ħtiġijiet tagħhom. Għatjom dak kollu li għandhom bżonn fir-ruħu fil-ġisem nitolbu. Nitolbu wkoll għal dawk li f'dawn il-ġranet tkunu aljenati fit-tiżjien, fil-shopping, f'ħafna affarijiet biex jiskopru li l-milied veru huwa madwar Ġesu nitolbu. Nitolbuk għal pajjiżna, nitolbuk għal paċi fid-dinja mulej għatina l-paċi tiegħek kemm għandna bżonn il-paċi tiegħek illum nitolbu. U għelf li ġej mill-aktar għoli u li tmexxi kollox bil-qawwa u t-tieba tiegħek. Ejja biex tgħallimna triq tal-ħajja ta' dejjem. Inti tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun ġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Qaddes mulej l-offerti tal-Knisja tiegħek. Għatija li b'dawn il-mistieri qaddisa ikun jistħoq ilna nitwettqu bħobb is-sema. Bi Kristus jgħidna il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna.
sewwew xieraq tas-sew murej Missier Qaddejs, Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u ta' ġej tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien irroddulek ħajr bi Kristu siedna. Lilu ħabbru l-profeti kollha fix-xandir tagħhom. L-Onverġ li stennietu bl-akbar għożsa. Ġwanni ħabbru b'tifħir meta qorob u wrieħ meta wasal. U qiegħed jagħtina li bil-fehm nitħejjew għall-misteru tat-twelid tiegħu biex isibna nisru nitolbu u nitennew fit-tifħir tiegħu. Għalhekk mal-anġlej u mal-arkanġlej, mat-troni, mad-dominazzjonijiet, mal-qtajja kollha tal-eżerċiti tas-sema, intennu l-innu tal-glorja tiegħek u nqejdu bla qiegħda. Qaddejs isbawitu l-art mimlija bi glorja tiegħek, osanna fil-ori ta' smewwiet. Imbierek minn ġej f'isem il-mulej. Qaddis tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull dusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex miraj ħibati ħaj il-ħobs, ratt il-ħajr, qasam, tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kull wara li klaħaj il-kalċi reġa' ratt il-ħajr tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu l-kol, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi, inħabbru l-mewt tiegħek mulej. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Biċ-ċikon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu semm il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, u qed taqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddejja tiegħek Marija Nazzarenu u l-familja Mifsud li jogħġbok issejħilhom għal għandek minn din id-dinja. Għamel li kif huma bil-magħmudija mietu f'ibnek u bħal ibnek, hekk ukoll f'ibnek u bħal ibnek jilxu xtaw għall-ħajja. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-kol nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, ma' San Ġusepp, ma' San Ġorġ Preka, ma' l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien ma' l-Ispiritu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben talla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti f'ismewwiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tretint kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma nafru lil minuħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrejb iżda ħlisna mid-deni.
Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex nkunu ħielsa dejjem midnub u imħallsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw il-ħena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed lill-Apostli tiegħek inħallilkom isliem, nagħtikom islem tiegħi la tħarrix lend nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u l-għaqda li inti trid fija, int li tgħix fis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu il-paċi lil xulxejn. Ħaruf talla li tneħħi id-nubiet tad-dinja ħenna ħarina. Mulej Ġesu Kristu binħalla l-ħaj bil-mewt tiegħek kifret minnek in-missija bil-ħidma tal-Ispiritu Santu tħajr lid-dinja. Dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek eħlisni meħtijiet kollha minn kull ħadd. Sommi jinfidel lejn il-kmandamenti tiegħek tħallini qatt ninferet minnek. Danu l-ħaruf talla, danu li jneħħi id-nubiet tad-dinja. Ħenjen dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Il-ġisem ta' Kristu jħaresna. Jitroni tas-sema ħalli u ejja għammar fina biex tered l-għadu ħajjen li darba daħaqnina. Ejja mulej, ejja l-għaddumx, ejja mulej, tiddawwarx, għax ruħna qed titnied bħal-arta li kaċċana, ċibirna l-paċi miegħek biex ferħanin tarana. Ejja mulej, ejja l-għaddumx, ejja mulej, ejja la tiddawwarx. Min flok maxtura tnigges li l-qalbna ejja jibbilek u sħana tali mħabba flok ħriqi l-estejnilek. Ejja mulej, ejja l-għaddumx, ejja mulej, ejja la tiddawwarx. U
u jistennewk hawn magħna Giuseppi u Marija u l-anġli ħajkanetawlek mill-ġdid l-aljas mewwija. Ejja, ejja mulej, ejja, ejja l-għaldumx, ejja, ejja mulej, ejja l-għati d-dawar. Bħala talba ta' ringrazzjament sa ngħidin it-talba minn jogħġbu jista' jira miegħi f'qalbu. Ejja fostna mulej u ibqa' magħna. Waqqaf fostna t-tinda tiegħek. Qed nistennewk bil-ħerqa għax għandna bżonnuk sħiħ. Ejja u ġib miegħek il-faraġ lill-morda tagħna, il-maħfra lil dawk li ddaw fil-vizzju, id-dawl lil dawk li tilfu t-triq. Ejja mulej għax bridna u intlaqna, it-tama tagħna ntfiet, il-ġustizzja tagħna tħamġet, m'għadniex nafu nistennew. Insejna l-koll il-kuluri tal-paċi u tlifna l-gost u l-ħajra tas-sabiħ. Fakkarna għal darb'oħra li aħna l-koll l-aħwa u wlied maħbuba tal-Missier. Ejja mulej Ġesu. Nitolbu. Issa li tqalbilna bl-ikel tas-sema nitolbuk u Alla li tista' kollox biex timlina bix-xewqa li quddiem Kristu ibnek li ġej inkunu niddu bħal imsiebaħ kollha dawl mixewla mill-Ispirtu Qaddis tiegħek. Bi Kristu siedna ħanejdu dawk it-tlieta Famarijiet li talbet il-Madonna minn dan is-santwarju. Nofruhom skont l-intenzjonijiet tagħna għal bżonnijiet tal-persuni li nixtiequ nitolbu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-murej miegħek, imbierek inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-murej miegħek, imbierek inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-murej miegħek, imbierek inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-Familja, ħastek fuqna dejjem żomm. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Il-ġurnata tajba lil kulħadd.